Il-kunċert Classics Under the Stars li jsir fil-Girgenti reġa' serva għalan nobli. Total ta' 9 santwarji tal-annimali bbenefikaw midħul li kien hemm waqt dan l-avveniment. Mis-somma ta' 3,147 euro miġbura f'donazzjonijiet huma ħadu 350 euro kull wieħed. Il-ħamis filgħodu l-volontiera ta' dawn l-għaqdiet kienu preżenti fil-Palazz ta' Girgenti biex jirċievu din is-somma mingħand is-Sinjura Michelle Muscatz. Nafu kemm hawn santwarji kollha mimlija volontiera li jaħdmu biex anke ma jkunx hawn strays, ma jkunx hawn annimali li qed ibatu, imma dejjem għandhom bżonn ta' aktar u aktar fondi. U sfortunatament ftit huma dawk li jkunu jistgħu jiġbru għal din il-kawża. U għalhekk abbinajna dawn iż-żewġ affarijiet, il-mużika u l-annimali u għamilna dan l-event. Il-volontiera jagħmlu ħidma siwja fis-santwarji tal-annimali li għandna f'pajjiżna. Minn barra li joffru kenn u ikel l-annimali mitluqa u abbandonati, dawn ħarsu drittijiet tagħhom u jqajmu kuxjenza għal dawn il-ħlejja li m'għandhomx vuċi. Nisperaw aħna li dal-waqt il-gvern insomma permezz tal-animal welfare konna iżjed għajnuna f'Għawdex ħalli bħal Malta ikonna l-Animal Welfare Department żgħir li maxuxin magħna nkunu nistgħu naħdmu bris l-annimali abbandonati. Flus importanti għax għalkemm in-nies jiddonattaw ħafna ikel u affarijiet bħal dawn, imma t-tobba rridu nħallsuhom. Il-mediċini rridu nixtruhom għalina kull sent huwa importanti għax kull sent lilna sejjejna f'kwalunkwe oġġett li konna bżonn nagħmlu.